L-aħħar tad-dinja, meta se jasal? Nafu meta se tispiċċa d-dinja. Li kien għal ħafna profeti, hekk isejħulhom insomma, ilha spiċċat id-dinja. Per eżempju, dak li semmejna l-aħħar darba Nostradamus li għandu ħafna tbassiriet vagi. F'waħda minnhom forsi waħda mill-iktar ċari jgħid li fis-7 xahar is-sena 1099 bis-sema jinżel is-sultan kbir tat terrur biex iġib ħerba kbira, ir-re tal-Mongoli. U qabel u wara marte biex isaltam xorti kbira. Minu dar re tal-Mongoli ma nafux, però la wasal u laqqas kien hawn dan il-renju kbir tat-terrur. Imma Nostradamus ma kienx l-uniku wieħed li prova jbassar il-futur. Bdew mill-bidu ta' meta beda jikteb il-mlieden fil-fatt fis-sena 992 kien hemm skular Bernard ta' Chirurgija li qajjem pandemonju kbir fl-Ewropa għax qal 32 sena wara kellha tispiċċa id-dinja kien baqala biss dan iż-żmien. Fil-fatt hu miet u d-dinja ma spiċċax. Fl-1179 l-astrologu John ta' Toledo għal li billi l-pjaneti ħajkunu bidrit xulxin se tispiċċa d-dinja u f'Kostantinopli l-Imperatur Bizantin kien imbarra twieqi biex ma jiġru xejn u l-Arċisqof ta' Canterbury sejjaħ għal-jum ta' tpattija. Mbagħad f'Ġunju tal-1524 l-astroloġi f'Londra kienu ħabbru ħajsir dilluvju kbir u kien hemm mal-20,000 persuna li ħallew djarhom u marru jippruvaw jaħbew forsi jeħelsu minn dan it-terrur, ma ġara xejn. U ħafna drabi kien hemm tbassir li ħadd tispiċċa d-dinja 1532, 33, 37, 84. Fl-1757 kien hemm waħda kbira ta' Emanuel Swedenborg, dana kien għalli ara l-anġli u kienu ħabrulu li ħadd tispiċċa d-dinja. Mbagħad kien hemm fl-1761 li William Bell li kien soldatu fundamentalista li kienu ġraw żewġ terremoti bi 28 jum bejnietom, kien qal mela 28 jum oħra ħadd tispiċċa d-dinja. Dan spiċċa miskin fl-isptar tal-moħħ. Fl-1774 mexxejja tas-setta Joanna Southcott qalet li ħadd tweled il-Messija u li ħadd tispiċċa wkoll id-dinja. La weldet u laqas spiċċat id-dinja. Fl-1874 Charles Taze Russell li kien il-fundatur tal-Knisja li minna ħarġet il-xhieda ta' Ġehova kien qal li ħadd tispiċċa d-dinja f'dik is-sena 1874 u mbagħad id-data nbidlet għall-1914 u mbagħad meta ma sar xejn reġgħet inbidlet għall-1975. Ħafna snin, ħafna tbassir li fil-fatt ma seħħx. Is-sena il-fejn forsi tiftakru intom ukoll il-Millennium suppost kellha kien hemm il-Y2K virus u kellha tispiċċa d-dinja u fost dawk li ħabbru li ħadd tispiċċa d-dinja kien hemm l-Evanġelista Amerikan Jerry Falwell li kien magħruf ħafna. Mbagħad kien hemm dik il-kbira tal-21 ta' Diċembru tal-2012 li suppost kien hemm dik it-tbassira tal-profezija tal-Majani li ħadd tispiċċa d-dinja ukoll ma ġara xejn. Waħda mill-profeti ta' żmienna, Jean Dixon, li mietet fl-1997, din kienet qalet ukoll ħadd tispiċċa d-dinja, però kellha profezija li biha laqtet il-lik. Dina fl-1956 fil-magazine Parade kienet qalet li l-elezzjoni Amerikana se tkun dominata mill-Moviment Laburista imma se titrebaħ minn Demokratiku li se jmut waqt li jkun president. Fil-fatt, fl-1963, 7 snin wara, John Kennedy, il-President John Kennedy, inqatel f'Dallas kif jaf kulħadd. Imma dina għax kienet taf il-futur jew għax kombinazzjoni inserta tilha din il-profezija laqtita. Fil-fatt hi qalet li min ħajitla President fl-1960 ħajmut bħala President jew fl-ewwel jew fit-tieni term, jiġifieri kellha ċans ta' xi 8 snin, 9 snin. Barra minn hekk qalet li jista' jmut mewta naturali, qalet u jista' wkoll jinqatel. Again, reġgħet fetħet iktar.
Mbagħad kienet ftit wara bidlet u qalet li mhux demokratiku ħajitla President Nixon, ġifieri ukoll hemmhekk ma laqtitix dina. Issa kien hemm iċ-ċans li President imut waqt li jkun President għax kien hemm 3 presidenti oħra li nqatlu u kien hemm ħafna attentati fuq presidenti oħra qablu. Imma nsertat dik laqtita. Imma dina kienet laqtet biċċa minn profezija meta fil-fatt kienet għamlet eluf u baqgħet tagħmel eluf oħra li ma saħħux. Per eżempju, kienet qalet li fl-1985 se jkun hemm gwerra fejn jintuża il-germ warfare. Kienet qalet li s-Sovjetiċi ħajkunu l-ewwel li jitilgħu fil-qamar. Kienet qalet li fis-snin 60 se jinqatel Fidel Castro. Fidel Castro baqa jgħix iferfer sa l-2016. Kienet qalet li kometa se tolqot id-dinja fis-snin 80 u kienet qalet ukoll li se tiġri ħerba kbira u gwerra dinija fl-1999. Dan fost eluf ta' tbassirit oħra li għamlet li fil-fatt ma seħħewx. Ġifieri kombinazzjoni insertat xi ħaġa li ġabita kif ngħidu bil-Malti rip il-lik. Mbagħad kien hemm Tamara Randi, storja interessanti ta' Tamara Randi dina wara li sar l-attentat tal-qtil fuq President Reagan fit-30 ta' Marzu 1981, dina urew recording li kien sar f'Jannar ta' qabel fejn kienet basset eżattament se jiġri lil President Reagan. U ovvjament il-gazzetti, il-ġurnali intlew b'dawn il-headlines fejn dina kienet basset il-futur, basset li ħajsir attentat fuq il-ħajja ta' President Reagan, u mbagħad sirna nafu għax it-tekniċi tat-television, tal-istazzjoni tat-television irrabjaw u kixfu kollox li din fil-fatt it-bassira mhux veru kienet għamlita f'Jannar, kienet għamlita ftit wara li sar l-attentat imma bidlu d-data, kienet konfoffa bejna u bejn il-producer tal-programm. Wara dal-ħafna stejjer u ħafna stejjer oħra, naraw li fil-fatt ħadd ma jirnexxielu jbassar il-futur qabel jiġri kombinazzjoni tinserta xi ħaġa, imma ngħid jiena x'sens fiha li tbassar il-futur jekk tuża kliem vag u ambigu. Bliema awtorità nies bħal Nostradamus, Jean Dixon, Tamara Rand, Edgar Cayce oħrajn dana ikun jafu l-futur, bliema awtorità. U barra minn hekk xi skop għandek li tbassar il-futur jekk ma tistax tbidlu. Jekk tista' tbidlu mbagħad ma jibqax il-futur dak li qed inti, ġifieri ma tagħmel sens. Dawna il-bżieżaq li qed nifqa' jien mhux qed nagħmilhom kapriċ, qed nagħmilhom biex intom tużaw iktar moħħkom, ma tibilgħux kollox. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jekk għandkom xi kummenti u xi messaġġi x'tibatuli, għandi l-email xettiku@gmail.com u jiena nipprova inweġibkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħa.